Il-Partit Nazjonalista baqa' li rispetta l-obbligi tiegħu fl-istess waqt li sallum il-ġurnata ba' ma l-obbligi tiegħu l awtorità tax-xandiri. Tant li l-istess partit ittella l-qorti brabta ma' dan in-nuqqas fejn saħa sitra fir-rikors imressa il-Partit Nazzjonalista jgħati jintalab ħallas 68 euro b'mod immedjat iżda għad deputati tal-istess partit li sikwiet jitkelmu fuq l korrettezza u l-etika konvenjentament ma japplikawx l-istess rigarijom, mux tal-lijek tal-li meta fuq dan il-nuqqas jikdbu fuq l-ovju. il partinazzjonista dejjem jirrispetta l-obligu l-obligiet li kollu. L-istess għamil il-deputat Kero Lakulina. Fien iħallas dejjem dak jodavut u għahna il-segwu il-liġi b serju u maħ naħarbu mill-lobli, maħ naħarbu mill obli katana, grazzi. Ta' min jinnotaw is silenzju ta' Roberta Kulina ta' Republika, xukero la' Kulina, l-istess Republika li titkellem fuq is saltna ta' dritt, izda dwar dan it-tip ta' ġir għatma l-isnet Intant Grem Benċini u il-mistoqsija ta' One News dwar dan il-nuqqas mil-Partit il Nazjonalista uġbu jirreferina għal dak li għal il-Kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek. Dik il-rispost dik il-tweġiba dik il-mistoqsija ġa' ja, weġiba il-Kap tal-Partit? L-istess Kap. Tal Li gideb iswed fuq l-ambjat me ta' għalli l-Partit Nazjonalista e pubblika l-konti jittijaw u donazzjonijiet li rċiva fuq is sit tal-Komissjoni Elettorali. Trasparenzi, men t-tejt għafna fuq il-trasparenzi. Ġewu publikati, kif u koll, il-Media Independenti kiexfet il-gidba tal-Kap Nazjonalista tant li wara li gideb kien kostret jammetti u jġib skużi bin-nies tal-Partit tijaw stess fil-ġemat fil xur fil li ġajin sen kunu u kol, jiva għedin niprezentaw l-istess accounts dan ma sarx bis minħabba nuqqas ta' personel meħtieċ,